Wieħed mid-diretturi fuq il-bord tal-PPS qed ikun il-wiċċ tal-magna politika tal-Partit Laburista, Pablo Micallef, il-preżentatur ewlieni fil-preżentazzjonijiet ta' diversi programmi politiċi fuq il-medja tal-Labor kif ukoll f'attivitajiet tal-Gvern, minkejja illi il-PPS għandu dejjem jippreżenta ruħu bħala imparzjali. Il-prassi normali hi li l-membri tal-bord jitbedu kemm jistgħu mid-dinja politika, madana kollu sa nhar il-Ħadd li għadda Pablo Micallef kien qed jippreżenta programm illi fih il-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela kien qed jindirizza lil partitarji Laburisti fuq il-One. Dan fil-waqt illi ftit tal-jiem qabel l-istess Pablo Micallef preżenta attività tal-Gvern f'dik illi s'issa hija l-aħħar inawgurazzjoni tal-flyovers tal-Marsa. Fiż-żewġ okkażjonijiet minflok tbiet mill-propaganda politika, Micallef faħħar lil Robert Abela u lil ta' madwaru. Ħaddiema tal-PBS li tkellmu ma' sit online The Shift News saħħu li ma huwa sew xejn li membru tal-bord tagħhom jibqa' jipparteċipa f'attivitajiet partiġani bħal dawn illi jmorru kontra l-etika mitluba minnu. Il-bord il-ġdid tax-Xandir tal-Istat ġie ffurmat lura f'Settembru bil-Gvern Laburista jagħti lil Pablo Micallef responsabilità f'aġenzija oħra tal-Gvern illi jieħu ħsieb ir-relazzjonijiet pubbliċi tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma.